Mela, Fiorentina 3 Inter 4 video kemm xejn qasira li xillum għandna programm naqra twil u x'nista' ngħid. Logħba denja tal-pazza Inter li jaħdmu Spanik bħalma kien hemm fil-logħba li rajna fl-Artemio Franchi fejn fiha l-Inter letteralment kellhom il-logħba imbagħad kellhom il-logħba u mbagħad tlifniha u rġajna kumprajnija b'xi mod. Kummenti verament fil-qosor illum Barella u Lautaro Martinez naħseb kienu l-aħjar players illi kellna 2 on fire, wieħed goal assist u skurja il-penalty ta' 3-2, liħor fetaħ niskor wara biss ftit minuti. U koll sinjal tajjeb tal-forma illi dawn it-tnej kellna. Irbaħna l-logħba fil-fema tiegħi għax labna t-tattika tal-kontrattak, tattika li kienet verament useful għal dina l-azzjoni li kellna l-lum ġewwa Firenze. Parentesi sejra nispera li Clayton Healy u l-Kopajt Chris li dal-waqt se jkun magħkom qegħdin jisimgħuni issa. Kien għaw 3 punti importanti ġewwa ground diffiċli bħal huwa dak ta' Firenze illum. Ħadd pjaċir bil-gowl ta' Mkhitaryan illi wkoll skurja gowl importanti. Kif qed ngħidu Mkhitaryan illi kien ilu ħabbat il-bib biex jiskurja, plejer li fdal aħħar oprajna jirsisti u illum nistgħu ngħidu illi li ħaqqu. Il-Fiorentina li mbagħad ħarġu għal fit-tieni taqsima, rajna dak il-gol mill-isbaħ ta' Ikonem ma fl-ewwel taqsima Bonaventura parlajt żejjed, apparti li Valeri minnhom tilef il-logħba, imma il-penalty tal-Fiorentina kien biex nkunu ċari. De Marco dik l-extended foot ma kellek xi trida, hawnhekk diġà qed nara l-kumment ta' Clayton Healy l-ħabib tagħna tal-Liverpool ma tantx ħajkun kuntent tuni ftit ċans ħanajt tiegħi malajr u nħallikom fidejh. Konet ngħidu dik il-penalty tal-Fiorentina kien, it was an extended foot, m'hemmx if when subats. De Marco ma kellux jagħmel dak l-iżball li jagħmel. Naqbel ma' Joseph Brinkat illi qegħdin naqraw goals fil-milqiegħed naraw tim determinat, nerġa' ntenni id-determinazzjoni waslitna r-rebħ illum, issa prattikament nħarsu l-qudiem għall-logħba tal-Viktoria Pilsen illi ser ikollna nhar l-erba' logħba li jekk il-Bambini rid naqtaw dak il-famuż biljett tat-tieni round tal-UEFA Champions League. Paġelle ta' malajr u koll, l-għanan ma nħoss l-għandin taħiżiet minn 6 l-lum. Għanna mbat il-skrinjar 6 De Vries, 6... Il-lum De Vries ma kienx ħażin, tuħ 6.5 sejja. Acerbi 6.5, Darmian 5.5, Barella 7, on fire. Çalhanoğlu 6.5, Mkhitaryan 7, skurja l-gowl ta' rebħa. Di Marco 4.5, Correa kela visto u Lautaro intuħ 7. Dzeko, għax ħaninsa dak il-plejer li skont ħafna huwa plejer żejjed huwa plejer inutli huwa plejer li m'għandniex nambuh. Illum kien determinanti biex ġab il-penalty Lautaro. Isimgħu minni, Dzeko se jkun utli dis-sena. Dzeko se jkun utli dis-sena. U l-lum għandu votoli minna ħatijaj, 7, u jistħoqlu, biex nkunu ċari, Dumfries 6.5, Gosens 6, Bellanova, ma nħoss l-għandin tirvot,
Però ħantih sitta politiku. Sitta politiku. Mela, jiena lissa ħana għafaw, imma dal-waqt se nerġa' nkun magħkom il għaliex issa l-ewwel ħan nisimgħu il-kummenti tal-Kopajt Chris fuq it-telfa li kisbu illum il-Liverpool man Nottingham Forest. Waraj ħajdħol mill-ewwel Clayton Zammit iċ-ċomba bil-kummenti ta' Milan Monza. Terġgħu tarawni l-ħabta ta' nofs il-lej fejn din id-darba mhux se nkun waħdi ser ikolli lil Wayne McAuliffe u lil Andrew Zarb għal live commentary li ħassir l-ewwel darba tal-Grand Prix tal-qualifying tal-Grand Prix tal-Istati Uniti tal-Amerika. Għal daqstant ibqgħu magħna għaliex kintom dilettanti tal-Formula wieħed għal ħabta ta' nofsi oħra nerġa' inkun magħkom. Kopajt Chris il-ballum saqajk. Nilqa s-segwaċi tal-Kamra Sportiva. Ma nafx ħanejt. Wara telfa tal-Liverpool. Mhux unika telfa tal-Liverpool imma telfa mal-aħħar tim fil-klassifika li tim għala damdima mingħand kulħadd. Issa jien illum kif x'nistaqbad ngħid. X'nista' naqbad ngħid jiena llum wara telfa tal-Liverpool, wara żewġ logħbiet tajbin kontra Manchester City u West Ham, kellna żewġ logħbiet tajbin ħafna fejn aħna għamilna prestazzjoni tajba u mhux bħala players individwu imma overall u llum lifna logħba mal-aħħar tim. Logħba patetika, logħba fejn ma ħadniex gost narawha. Kienet logħba li tista' tgħid ħalli l-okkażjonijiet li kellna fl-aħħar fejn stajna naskurjaw u nagħmlu ballu. Fejn stajna nġibu draw. Però mertu għal Dean Henderson li Dean Henderson għamel logħba tajba ma daħalx il-ballu. Overall, illum tista' tgħid miż-żewġ timijiet ta' xahar kemm skujjaw ballun Nottingham Forest m'għamlu xejn ta' speċjali ta' barra minnha u ġihom iċ-ċans ġihom attakku skujjaw il-ballun għax overall aħna konna aktar attakkajna aktar minnhom u kellna aktar chances vera. Però Liverpool illum kellhom jerbħu faċilment mill-inqas skort ngħid xejn. Bħala prediction qed ngħid mhux bħala prestazzjoni, illum Liverpool kellhom jerbħu għad il-logħba. Prediction, mhux prestazzjoni, prestazzjoni mbagħad storja oħra, llum il-Liverpool ma kellhomx jerbħu b'dak l-iskor ma kellhomx jerbħu ġifieri bħala overall performance. Ġifieri llum nistgħu ngħidu li Nottingham Forest ma serbqu xejn. Però fejn saru l-iżbalji llum? Ħankun kritiku, ħanagħti l-opinjoni tiegħi. Mhux qed ngħid li Jurgen Klopp coach ħażin għax jiena Jurgen Klopp kieku ma nibżax mit-tatus, għawen benġieħ. Illum Jurgen Klopp seta għażel line-up aħjar. U fejn kienu nuqqasijiet, meta ngħid nuqqasijiet fil-line-up aħjar. Illum rajna l-istess line-up, skużani, id-diviża ta' wara kienet l-istess diviża ta' wara, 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 id-diviża ta' wara kie
li labna kontra l-Manchester City, ma qed insemmu il-James Milner li għamel logħba tajba kontra Manchester City u id-defenda u ta' logħba diffiċli fil-Foden. Joe Gomez, Virgil van Dijk, kif ukoll Robertson, goaler kien hemm Ellison. Li llum jien forsi ħakun kritiku u nagħti l-opinjoni tiegħi, ma jfissirx li naħseb li Jurgen Klopp għandu jkun barra bħal ħafna mis-supporters li kultant jħolmu u jgħidu Jurgen Klopp out u ejja. Ġitna logħba ħażina, għandna kollox kontrina bħalissa u wara din li ħanejt fejn naqas Jurgen Klopp ħaniddukom fejn għandna kollox kontrina u taqblu miegħi. Nispera illum fejn labu fin-nofs Fabinho, Harvey Elliott u Curtis Jones ma qbilx magħha. Kont nilab lil Jordan Henderson flok Curtis Jones. Jiena għalija Curtis Jones għadu mhux match fit. Curtis Jones huwa plejer li ddaħħal l-aħħar kwarta biex iżomm il-ballun u fin-nofs ma kellux jibdaw. Mbagħad nistgħu ngħidu fuq quddiem ma tantx kien hemm għażla. Kif tafu qabel il-logħba Jurgen Klopp u t-tim tal-Liverpool ħabbar li Darwin Núñez ma setax jilgħab. Reason being kellu problema fil-muscle u Thiago Alcantara ma labx għax kellu infection fuq id-nejħ. X'tagħmel daw il-players iddaħħalhom f'tajjara? Għax jiena qabel fil-passat meta konna nagħmlu futbol il-players kienu jibqgħu jiġġieldu fil-ground. Anke jekk ikollhom injury, anke jekk ikollhom ksur kienu jibqgħu jilagħbu ma llum il-ġurnata iwa. Llum ikollhom precautions, il-coaches. Ma labux Darwin Núñez u Thiago Alcantara, żewġ players li d-deċiżjoni tagħhom ittieħdet skont Jurgen Klopp. Ejna ta' Darwin Núñez ma nafx, però ta' Thiago Alcantara żgur kif qal Jurgen Klopp. Wara qabel l-interview, d-deċiżjoni ttieħdet fil-5 filgħodu ma jilgħabx Thiago Alcantara ħabba l-infection kellu fuq in-nejħ. Għandna l-injuries. U hemm ħan ikkummenta fejn forsi għandna l-affarijiet naqgħu kontrina, mela fuq wara għandna lil Konate u Joel Matip b'injury. Għandna fin-nofs sa fejn naf jiena llum ma labx Thiago Alcantara ġifieri għandna injury fin-nofs tiegħu u fil-viċin suppost orajt għadu considered bħala injured Naby Keita u fuq quddiem fl-istess pożizzjoni tlieta tinsemmi fl-istess pożizzjoni huma Diogo Jota, Luis Diaz u Darwin Núñez. Tlieta fl-istess pożizzjoni plus dawk il-players setgħu kieku kienu available setgħu jilagħbu f'pożizzjonijiet differenti up front tal-line-up tal-Liverpool. Kieku Liverpool. Naf li ħafna supporters isemmu l-FSG. Kieku Liverpool għandhom team fully fit m'għandhomx il-problemi li kellhom illum kieku ma kellhomx il-problemi li kellhom illum fil-line-up kontra Nottingham Forest. Ma kontx nilgħab dak il-line-up illum jiena. Jiena kont nilgħab line-up differenti, line-up l-opinjoni tiegħi ma kienx ħadd tagħmel differenza r-riżultat tal-lum, però stajna morna kieku ma sarux forsi deċiżjonijiet qabel il-logħba. U waqt il-logħba ta' substitutions u dawn l-affarijiet stajna konna tim aħjar compared ma' Nottingham Forest, jiġifieri fis-sens qed ninsemmu sem b'isem. Faċilment stajna nerbħu l-logħba llum u naqsu d-distakma ta' fuqna. Illum kienet il-logħba ideali mal-aħħar tim biex innaqsu id-distak ma ta' fuqna. X'ġara ma ġarax ma kienx dak il-każ li naqsu d-distak ma ta' fuqna, allura problemi żdiedu. Issa x'inhu ġej? Ġejja l-logħba ma' Tottenham fil-viċin hekk min isser żball. Ħatkun logħba diffiċli għax kif nafu aħna Tottenham kontrina dejjem iqumu l-okkażjoni. Issa l-logħba li jmiss tal-Liverpool huwa logħba importanti fejn għandna bżonn inġibu punt biex ngħaddu għall-aħħar 16 tax-Champions League kontra s-City, skużani, kontra l-Ajax. U naraw minn hemm li jekk inġibu dak il-punt inkunu kapaċi nikkwalifikaw għall-aħħar 16. Forsi Klopp moħħu kellu llum l-aħħar 16
Imma ma jistax ikun noqogħdu sejrin hekk u aħna rridu nimxu game by game vera, imma llum il-logħba tal-lum kienet vera importanti biex nerbħuha. Tal-lum daqqa ta' bħalma kienet ta' rebħa ta' motivazzjoni kontra s-City li nitilfu mal-aħħar tim daqqa kbira. Ġifieri jiena ma nafx jista' jiġri wara llum fil-Premier League. I mean, nispera li noħorġu minna, ma Tottenham ħajkonna logħba diffiċli. Għadhom kemm tilfu mal-United, dal-weekend bħalissa mhux qed naħseb u ma nafx kontra min ħajlabu, ma nistennix li ħajtuna logħba easy. It-Tottenham u nirbħulhom vera faċilment daw, il-season l-għadda batejna kontrihom. Is-season l-għadda ma ħan nixrabha minn fuqhom milli Minister żball żewġ ros kellna. Ġifieri rridu naraw issa x'ħad tkun ir-reazzjoni ta' Klopp u l-11 li ħajlabu fil-logħob li ġejjin kontra l-Ajax kif ukoll kontra Tottenham. Telfa tal-lum jiddispjaċini ħafna, telfa li tefatni nistgħu ngħidu burda ta' ħażina dal-weekend. Bħalissa fuq Facebook għallur kulħadd jitteggjani għax tlifna mal-aħħar tim u għandhom raġun jabdu miegħi, ta' kemm batt magħhom jiena dal-aħħar snin. Logħba li kompli titfana lura fil-pożizzjoni tagħna fil-lig u logħba li ħadd kompli tagħmilha diffiċli lilna mhux biex nieħdu l-lig, tax il-lig nistgħu ninsewh, mhux biex nilħu raba post. Li kieku rbaħna llum kienet tkun boost tajb oħra lejna. Wieħed b'xejn ma rridx 3 punti l-importanti għalija. Nerġa' ngħidlek, però Liverpool u Nottingham Forest ma kien hemm xi prestazzjoni waw it-tnejn min-naħa tagħhom, imma Nottingham Forest dik li riedu rebħa u li Stephen Cooper jibqa' jżomm ix-xogħol tiegħu, ġifieri Stephen Cooper kien jitlef illum kienet tkun l-aħħar daqqa naħseb tiegħu li jibqa' l-coach, imma li ġaraw li Nottingham Forest rebħulna kif nafu Liverpool l-underdogs dejjem they raise up their game kontra Liverpool u ġifieri rnexxielhom iġibu riżultat tajjeb. L-iktar ħaġa li dejqitni jiena u għandhom raġun għamlu li għamlu li żewġ exes tal-Liverpool, Taiwo in-Niġerjan kif ukoll Neco Williams Dawes f'x'insaffar is-suffar għar-referi. Tnejn iċċelebraw il-mument ta' rebħa kontra Liverpool. Tnejn li Liverpool tipo qalulhom isma' intom ma tkomx tajbin għal magħna. Fimni, jiena nifhem li forsi kien hemm kompetizzjoni f'dik in-naħa kemm nibqa' nsostni mill-punti ta' Neco Williams li qatt misna ma neħħieħ. Ta' Taiwo forsi nifhimha għax fuq quddiem kellna dak il-power kollu fuq quddiem, però Neco Williams stajna żammejnieh kif rajna jaf jilgħab mhux biss fuq ir-right imma lab il-logħba tiegħu fuq il-left. Man of the match għalija minn both teams bla dubju ta' xejn kien Dean Henderson. Il-Liverpool mhux qed ngħid li ma kellhomx chances illum imma Dean Henderson kienu dak li waqqaf il-Liverpool mill-risku jew speċjalment kif rajna fl-aħħar kwarta tal-logħba. Jiena ma fadalli xejn nżid illum min-naħa tal-logħba ta' Nottingham Forest kontra Liverpool, stennejt rebħa imma id-disappuntajt ovvjament li Nottingham Forest proset għalihom, ġifieri ngħidulhom proset, rebħu l-logħba kontra Liverpool u mertu tagħhom li kisbu dawk it-3 punti bit-tim tagħhom, speċjalment bil-prestazzjoni ta' Dean Henderson u anke wkoll ma niddejaqx ngħid li l-attakkant tagħhom Taiwo, ex-Liverpool tagħna mumenti fejn kien diffiċli li nżommuh u kompla jafas u ura l-kapaċità tiegħu wara li kellu wkoll spell ma' klabb Ġermaniż li bħalissa ma niftakarx li huwa eżattament. Jiena nirringrazzjakom tal-li qed tissegwu u tkomplu ssegwu ġimgħa wara ġimgħa l-Kamra Sportiva. Antonello darb'oħra mis-season li ġej naraw naqra kif nkunu tal-Liverpool fil-każ daw il-kedet anke mhux biżejjed nieħu kedda wara l-logħba, qed nieħu anke kedda biex nikkummenta wara l-logħba ta' il-Liverpool speċjalment telfa. Sibni żmien ħażin Antonello, kieku ġej staġuni qabel kont issibni f'aktar mumenti ta' glorja. Niċċajta naqa' u nirringrazzja l-Antonello tal-li stidenni biex inkun parti minn dal-programm. Jiena ħanagħlaq il-parti tiegħi billi ngħidilkom illum għax jiena fl-aħħar sessjoni wetkom li wara kull logħba ħnibda nżid background warajja
tal-aħjar moment fil-logħba. Llum ma kienx dak il-każ li nżid l-aħjar background, ma kenniex momenti wow waqt il-logħba li ngħidu għandna x'background xi nżidu. Illum qed inżid background warajja. Grupp li jiena amministratur tiegħu, grupp li tista' tgħid huwa mhux biss lokali imma kif ukoll internazzjonali nagħmlu interviews ukoll l-experts tal-Liverpool, il-grupp jismaw Copite Crypt, nistieden lis-supporters tal-Liverpool, importanti li jkunu supporters tal-Liverpool biex jingħaqdu magħna f'dan il-grupp. For the next game against Ajax u You Never Walk Alone u ma naqtawx qalbna. Kull logħba fiha storja u kollox jista' jkun tal-istaġun. Kif rajna kollox vera jista' jkun. Erbaħna kontra City l-aqwa tim li hemm fil-Premier League u tlifna kontra l-ar team. You Never Walk Alone Reds. Naraw xi jiġu l-logħba li jmiss, ma naqtawx qalbna. Lejla tajba bibtijaj Milanisti u anki mumiex u nilqakom għal post-match reaction oħra tal-Milan kontra l-Monza 4-1. Riżultat li ħanajtlu daqsxejn jiddib għal raġuni li il-Monza ma kienx ħaqhom li joħorġu minn San Siro li għalaw 4 goals. U dan għaliex il-Monza labu logħba onesta u labu logħba fejn attakkaw fejn setaw. Ġi verità dik hi. Nitkellem fuq il-partita però nixtieq li nagħti nsemmi għanzi mux nati, pero nati tanniqa kbira lil Teo Hernandez, il-mara tijaw, il-fajla tijaw Osamma Zow u t-tifel Teo Junior tal-aħbar li ħarġet tal-ħallilin li daħlu fil-dar taħħom biex jisirquhom dispeċi ħafna dak li ġara u l-kikun nista' immurentijielu minn qalbi. Pero, dimma ma nistax għallu, nista' nagħmel huwa li nwassal tanniqa virtuali minn hawnhekk. Nitkellmu fuq il-partita, rebħa importantissima, rebħa oħra li tkompli tagħti pressjoni, anzi, ngħidha bil-Malti, pressjoni lin-Napoli li għadha ħajlabu għand ir-Roma, ovvjament mhix logħba faċli. Qed ngħid għadha ovvjament dal-video jiena dejjem noħorġu wara l-logħba, allura jiena qed nagħmlu s-sibt intom ħatarawh. Naħseb il-ħadd, m'iniex qed id-darba da. U jien ħanajt il-ħadd, ma nafx. So ma jien qed nitkellem is-sibt. Ħanajtek għax inkella nħawwad tafu kif jien. Mela, x'jrid ngħid illum? Brahim Diaz. Jekk Brahim Diaz jibqa' jilgħab dal-lob, mamma mija. Nisperaw li dil-inġeri li ħakmitu ma tkun xejn gravi, fil-verità weġġaw kemm hu kemm dest jiena qed kif fil-halftime inqala dest. Fil-verità inqala fit-tmiem l-ewwel taqsima għax ħass affatikamentu muskolari li mhux suppost ikun gravi, però nhar it-tliet għandna partita importantissima kontra Dinamo Zagreb. Se jkun fil-logħba ma nafx. Skont Pioli l-ewwel waqqaf li għandu ma injuries twal, però rridu naraw wara li jagħmlu l-eżami. L-istrumenta u jew xejdulu insomma hemmhekk inkun nafu eżattament ġara u ma ġarax. Immissa, nitkellmu fuq il-partita, partita li il-Milan labu tajjeb, sewwa nqisu li kellna lil Giroud, lil Tonali, lil Kalulu barra, tista' tgħid u lil Leao. 4 titolarissimi barra
inbidlu minn mal-Verona 7 players u għal min qed jgħid kif jista' jkun 7. Ħansemmihomkom Sergino Dest, wieħed, Kier flok Gabbia, Sergino Dest flok Kalulu u Kier flok Gabbia, 2. U mbagħad għandna lil Pobega flok Tonali, 3. Bennacer flok Krunic, 4. Adli li kien qed jilgħab inbidel minn ma' Messias, 5. Origi minn flok Giroud, 6. U Rebic minn flok Leao, 7. 7 players mibdula, kollha. Għalhekk qed nitkellem dan il-mod. Issa, xorta minkejja dan kollu Pioli wera kemm vera x'inhu jagħmel u jilla u tal-aqli ħalqa x'jiena kontet dak li inhu jagħmel. Ibbiddel dawk il-plejers kollha, però wara kemm għandu fiduċja fit-tim. U nemmen Iva, diġi ma stess kelli argument ma' ħabib tiegħi jżomm man Napoli selli għalih Finjin Buttigieg illi għalli intom għandkom skwadra twal minn Napoli. Jien għatlu ma nemminx ta', però l-lum nammetti li Iva. Meta tara dawk il-bidlit kollha u xorti għasa riżultat tajjeb u mhux riżultati li tgħid batejna biex inġibuh, allura hemmhekk turi kemm għandna skwadra twila. Għandna skwadra twila u għandna skwadra li għandna biex nerġgħu nifirħu biha. Brahim Diaz għamel logħba spettakolari, miegħu Origi għamel logħba tajba ħafna, u llum Iva f'kopajt Chris ngħidlek grazzi u għellek raġun dwar Origi llum Iva ngħidilek, naf li bħalissa ovvjament wara l-logħba tagħkom m'intix daqshekk kuntent, però fuq Origi ngħidlek illi kellek raġun għax vera huwa plejer illi mid-dera ħajtina pjaċir nisperaw għalmenu. Wara llum ngħidha biktar konvinzjoni li tina pjaċir għax huwa plejer tajjeb ħafna u illum wara kemm hu tajjeb. Barra minn hekk, riżultat, anzi mhux riżultat, fil-midfield Pobega illi la flok Tonali għas inħass Tonali u meta plejer bħal Tonali ma jinħass ifisser illi min kien hemm floku kien tajjeb ħafna. Kier daħal lura mill-inġeri għadu lura biex iġib dik il-kondizzjoni fiżika u morali tajba li kien bija qabel ma weġġa, però illum nagħmel żbalji u kien tajjeb. X'in daħal Gabbia floku l-istess ħaġa. Oqqas daħal ċo. Jiena ħsibt onestament li se jidħol ċo. Jien insomma tiegħu biex ma nafx kif propri suppostu huwa ċo, ma min jgħidu tiegħu ma nafx eżatt. Ħsibtu ħajtħolu, però ma daħalx. Sadan daħal tajjeb ħafna mal-Verona, xorta daħal Gabbia. Pioli ddeċida hekk. Naqbel jew ma naqbilx, ma naqbilx. Għax Gabbia jistella fiċ-Champions League u ċo ma jistax, però fimni naqbel jew ma naqbilx, Pioli jiddeċiedi u Pioli jieħu l-mertu. Bħas-skoltu. U ċomba ma jieħu jgħid. Jiena nieħu 3 punti, però Pioli jieħu 3 punti, il-mertu u r-rebħa, kollox tiegħu biex jiraq. Mibqija kif kont qed ngħid partita dominata, mhux lil Monza kien ħaqhom nerġa' ngħid li jitilfu dak ir-riżultat, però aħna kien ħaqna nilbu. Sawa, issa nirbħu b'xejn u nirbħu 4-1, però r-rebħa 3 punti ma kienu qatt f'diskussjoni. Jiena se nwaqqaf il-video tiegħi hawnhekk, niltaqgħu nhar it-tlieta għal wara Dynamo Zagreb Milan. Ciao ciao.
Mela, Antonello Bena jselmilkom u flimkien ma' Andrew Zarp u Wayne Mikallef nilqawkom għal dina l-ewwel nsejħulek l-ewwel live commentary li ser nagħmlu fejn illum se nikkummentaw fuq dak kollu li qiegħed jiġri waqt il-provi ta' kwalifikazzjoni illi ser ikollna ġewwa Austin, Texas fejn ħanajdu hekk, il-kampjonat vera li Max Verstappen diġà rebħu, imma għatfadal il-kampjonat tal-kostrutturi, għatfadal diversi battalji fil-klassifiċi rispettivi, ġifieri għatem ħafna x'naraw fejn tidħol il-Formula 1. Bis qabel xejn ħanibda nitkellem naqra mal-ħbib tagħna l-ewwel Wayne Andrew. Kif qed ħossukom? Eċċitati xi għal din il-live? Iva ta' u nsellimlek Antonello qabel xejn ringrazzjak tal-istedina biex xtaq nibda dan dal-programm diskussjoni billi nibda bl-aħbar li forsi għadkom kemm smajtu ma nafx smajtu wiex li s-sit ta' Red Bull Dietrich Mateschitz sfortunatament miet tal-età ta' 78 sena. U naħseb fisem il-komunità tal-Formula 1, is-sibiet tagħna imorru mat-tim tar-Red Bull f'dan il-mument diffiċli għalihom. Le, din hija aħbar ovvjament jiena bejn l-logħba tal-Inter bejn il-ġen li kien hemm voldiri hija novità, nuħdu l-okkażjoni daqstant biex fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva nagħti l-kondoljanzi lill-familja Mateschitz kif ukoll lill-partitarji tar-Red Bull illi ifhimni naħseb meta semmi Dietrich Mateschitz qiegħed issemmi l-bniedem li jagħmel ir-Red Bull dik li konna nafu li kien ma jiflaħx iżda sfortunatament ġiet ukoll dik l-aħbar illi ħadd ma jieħu pjaċir jisma' jiġifieri Wayne l-ewwel nett insellimlek u forsi l-kummenti minn naħa tiegħek ukoll fuq Mateschitz. Le, l-ewwel nett nixtieq nsellimkom u nsellem min qed jarana bħalissa bħala CEO u founder ta' Red Bull jekk nista' żbaljat influenza ħafna l-sports mhux biss fil-Formula 1 tista' tgħid sports globali kull fejn tmur sports kważi dejjem ħatara xi tim sponsorjat minn Red Bull. Jiġifieri l-kumpanija ħallej effett qawwi fuq l-sports madwarna, jiġifieri nixtieq nieħu din l-okkażjoni biex nagħti kondoljanzi lill-familja tiegħu. Mela, qabel ma nibdew nikkummentaw peress il-provi ta' kwalifikazzjoni, ser nagħtu naqra ħarsa lejn it-trakka li ħankunu qed nittrattaw Austin u li hija trakka Circuit of America Austin u se nurrukom il-hot lap li tellajna nhar il-ħamis ma' wieħed mill-gamers ta' Velocity Esports Racing, Thomas Elder, illi qiegħed prattikament jiddomina t-tieni kampjonat u Elder illi l-lum il-ġurnata jsuq ħass ser ukoll naraw naqra id-dawra ta' Circuit of Americas flimkien miegħu. Mela, id-dawra qedaw.
last lap was a 1 minute 33.6. Mela, mek rajna u koll il-ħotleb ta' Thomas Elder, ovvjament, min irid ukoll jinteraġixxi u jikkummenta magħna fuq dak kollu li se naraw waqt il-kwalifiki jista' jagħmel dan ukoll permezz tal-xandira li għandna il-kumment li għandna marbuta ma' din ix-xandira fil-fatt rajna wkoll il-Efrom Tabone illi qalilna rest in peace Matezic u ukoll inħeġġukom biex anki intom tinterixxu tikkummentaw magħna fuq dak kollu li qed jiġri bħalissa fl-Amerika. Ovvjament din hija l-ewwel live aħna ħanamlu li nistgħu biex inkunu perfetti imma sfortunatament mhux dejjem ser ikun possibbli. Mela kif qegħdin taraw illum għandna supporter tal-McLaren, għandna supporter tal-Mercedes u għandna supporter tal-Alfa Romeo Andrew Reader li għalissa inqata ftit Wayne ħanibda minnek. X'int tistenna minn daw il-provi ta' kwalifikazzjoni eżin mit-tim tiegħek l-Alfa Romeo? Mela, mit-tim tiegħi żgur nixtieq nara żewġ sewwieqa ma jiġux eliminati fil-Q1. Guan Yu Zhou tajb ngħidu li ħajkollu 5 grid penalty, 5 race grid penalty, ġifieri ħajibda mill-lura, jiġifieri ħatkun diffiċli għalih, jiġifieri sa tgħid jikkwalifika fejn jikkwalifika ħatkun diffiċli li jibda f'pożizzjoni tajba għal ħadd. Però min-naħa ta' Bottas nixtieq nerġa' nara Q3 appearance min-naħa tiegħu. Hemm ċans il-karozza tidher tajba dal-weekend u forsi ntukom xi ġlieda lil McLaren x'taħseb. Efem, jiena mill-ftit li stajt nara fil-free practice mhux li qed nistenna xi mirakli, jiena nispera li almenu Lando jagħmilha għal Q3, imma jidher li għandna l-kompetizzjoni d-darba fuq Ricciardo lasċamu stare, jiġifieri s-sitwazzjoni ta' Danieli ili fimni nisperaw li ma jagħmilx danni iżjed milli ġa għamel. However, fimni nippretendi li għalmenu ma jumiljanix u jaddim għal Q1. Andrew, il-Mercedes, se naraw għalmenu rotu? Probably jekk qed nippretendi minħabba l-fatt li kemm Sergio Perez kif ukoll Charles Leclerc għandhom grid penalties. Iżda probably xorta se tkun jibsa biex jispiċċaw front row, imma naħseb jibdew probably t-tielet u r-raba'. Forsi t-tieni. Xi ħadd minnhom. Hamilton jidher li kien kompetittiv fit-tielet parti tal-provi, imma ovvjament mhumiex kollox laqqas. Sa dan it-tant ukoll bdejna naraw xi karozzi ħerġin ovvjament minħabba raġunijiet ta' copyright ma nkunux nistgħu natukom il-live feed minn ġewwa l-Amerika maħna ħankunu qegħdin nagħmlu ħel nistgħu bil-mezzi tagħna biex nkunu nistgħu wkoll nurukom x'inhu jiġri. Bħalissa barra għandna lil Kevin Magnussen, it-tnejn tal-Williams, Albon Latifi, Mick Schumacher u Guan Yu Zhou. U fil-fatt nippretendi li joħorġu dawn il-karozzi dawed ħabba li huma l-aktar li ta' riskju naħseb li jiġu eliminati fil-Q1. Eżattament, u jekk hemm bniedem milli żgur irid iċċaqlaq dan il-bniedem huwa Mick Schumacher illi prattikament qed jilgħab għal postu folli rajna l-Gunter Steiner li diġà poġġieħ taħt pressjoni reġa'. Issa rridu naraw. U l-Williams sejrin għal Logan Sargent ukoll kif rajna dil-ġimgħa. U naraw li l-ġu jibda l-lab tiegħu fil-kwalifikazzjoni. Dejjem jekk Sargent però biex nagħmluha ċara irrid iġib ammont ta' punti. Le, suppost faċli jġibhom. Suppost jaqadhom għal-fini tas super license Antonello. Rigward Mick Schumacher, ġinat nara probabilità kbira li ma narax fil-Formula 1 is-sena d-dieħla kif in is-sitwazzjoni. Logan Sargent jidher l-estal mal-Williams
jekk nassumu li jikseb is-super license li jidher hemm probabilità konsiderevoli kieku ma naħsibx li kienu jaqbdu jgħiduha. Umbagħad Schumacher jidher li Nico Hülkenberg huwa favorit jieħu postu fit-tim tal-ħas u għalija il-klim li qalu u jidher il-favorit dik l-istorja mill-klim li qalu Steiner biex jittefgħu taħt tant pressjoni jiena li dik hija tifsira bil-Malti li lil Schumacher deċiża li itajru ħlem. Eżattament, naħseb dawk il-ħafna supporters tal-Ferrari li jagħmlu ħafna fażmik. Ovvjament issa dik il-buzzi għanfaqat imma ħalli nara xi jiġu bħalissa. Tfarhom naqa' botta hemmhekk Antonello. Eh? Tfajtilhom naqa' botta Efimni. li tim rivali tiegħek. Efimni, tistennija u bħalma dejjem ngħidu rivalità l-importanti li tibqa' fuq it-trakka. Ekku. Ovvjament xejn naqra botta l-avvalem ser impoġġu bissa dan it-tant infakkurkom li fl-ewwel sessjoni ta' kwalifiki għandna 18 minuta jinqalgħu l-aħħar 5 u bħalissa il-line feed qed turina lil Guan Yuzu Wayne illi qed naraw jagħmel il-ħin tiegħu ħin ta' minuta 37.887 fi waqt li min-naħa l-oħra Nicolas Latifi qed jagħmel ħin irrelevanti Mick Schumacher fil-fatt jagħmel ħin ta' minuta 37.816 u qed naraw dak il-Kevin Magnussen ġej fl-aħħar parti ta' trakka. Naraw naqra x'ħin ser jagħmel K-Meg li żgur mhux forsi huwa l-iktar wieħed li ħabb jaċir Għamel minuta 38.144 Magnussen. Eżattament, żgur li Magnussen ħafna pjaċir bil-mawra probabbli ta' Nico Hülkenberg fil-oħra tal-garaġġ tiegħu. Però rid ngħid punt fuq Mikla semmejtu ejja nkun onesti f'da sentej. Fil-waqt li forsi kien hemm titjib fit-tieni parti ta' dan l-istaġun. Magnussen Kien disappunt Mick, ejja nkun onesti u alright, Magnussen mhuwiex l-ar sewi ħatara, ma tirbaħ bil-kemm tirbaħ il-Magnussen ma tantx tfisser għalija ma tantx tipprometti fil-Formula 1. Le, eżattu, għal-fas kollu li għajmu speċjalment is-supporters tal-Ferrari fuq jiġifieri. Fil-fatt naraw diġà l-ewwel kumment jekk Ricciardo jagħmilha għall-Q2 Nico Zarbuna għall-kumment ta' Peter Borg. Illi hawnhekk kien kumment naqra sarkastiku ifhem. Mela sa frattant Charles Leclerc jagħmel fuksja fl-ewwel settur 25.999 waqt li Verstappen 26.050. Permetti li però ħan irrispondi naqra l-Peter. Peter naħseb se jkolli naqbel miegħek għaliex anki fis-sessjonijiet li kellna Ricciardo ma kienx daqshekk tajjeb, jien nispera li tikolla Zarbuna fimni. Jekk tibatilna ritratti u ntellawhom f'nhar it-tnejn fil-post race. Fil-post race ma jimpurtax. Andrew, qabel ma nkomplu, forsi għandek il-lista tal-penalitajiet? Iva, mela. Iva, mela, Sergio Perez, Guan Yuzu u Fernando Alonso kollha kemm huma għandhom penalità ta' 5 postijiet fuq il-grid kull wieħed waqt li Charles Leclerc għandu penalità ta' 10 postijiet fuq il-grid. Li labilkom mħatra minn issa jiena li anki b'dal-penalitajiet Alonso se jispiċċa jibda qabilna xorta Valdiri biex taraw l-istat tal-biki li fil-kamp tal-McLaren. Sa dan it-tant qed naraw il-Max Verstappen illi ukoll għamel fuksja fit-tieni settur. Ekku qed naraw l-ewwel 3 timiet jagħmlu l-ħinijiet tagħhom, jiġifieri ħajkonna l-ewwel idea ta' kif nistgħu naraw paragun bejn l-ewwel 3 timiet f'dawn il-laps għalkemm ikun hemm differenza xorta bejn Q1 u Q3, jiġifieri ma rridux nieħdu ħinijiet bħala b'serjetà. Le, eżattament, tifhimni inti għalissa l-importanti li tagħmilhom l-ewwel 15 din is-sessjoni.
Verstappen minuta 35.864, Perez minuta 36.163, Leclerc Fuxia minuta 35.795, il-Ferrari jidru li qegħdin b'saħħithom Andrew. Iva, ekku, fil-fatt, u Hamilton għamel ħin pjuttost deċenti, minuta 36.148, jiġifieri jinsab fit-tielet post, għad rridu naraw il-ħin ta' Carlos Sainz, għax mill-lider fl-ewwel settur għamel xi żball għax isu slowja fuq dal-lep, jiġifieri ħanaraw Carlos Sainz x'ħin ħajamel, imma iva s'issa bidu tajjeb għal Ferrari ovvjament bħalissa mhux kruċjali u rridu niftakru wkoll li Leclerc għandu l-grid penalty, allura kemm għandha relevanza fejn jikkwalifika. Però importanti li jidħol Q3 forsi jagħti naqra tow lil Carlos Sainz. Iva. Team games. Fil-fatt ukoll hemm dik il-parti dritta ta' din it-trakka illi żgur mhux forsi ser tagħti tista' tkun ta' għajnuna fejn jidħol it-tow. Lando Norris is-7 minuta 37.088. Il-fatt li hemm Stroll u Gasly qablu ma qed tarani kuntent xejn minuta 37.383 l-Ricciardo, Horribly, Bottas Wayne is-sitta. Le, Bottas jidher jgħid siktar b'saħħtu minn kamera hawnhekk kieku nżommajnej fuq u jien kieku jinsapporti tal-McLaren. Le, nżommu għajnejn, ifimni, ormai il-kustjoni għal nħarsu għajna mux qoddimna, minix għad nipretendi xie affarijiet kbar minn din it-telliqa. Jiġifieri nispera li għall-inqas Le, l-Alpina għek għandhom ċans iġibu l-kom il-punti huwa għek fuq l-screen tiegħi qed nara li Verstappen jiġi blukkat ħażin ħafna minn sewwieq tal-ħass. Eżattament. Jista' jkun hawn xi differenza bil-ġinijiet bejnietna? Ekku, fil-fatt qed nara l-inċident issa żgur li dan ser jasal għand l-stewards Andrew ma d-darba ntiqiegħed bil-lif. Iva. Il-fatrukom ukoll li Andrew Zarpu huwa l-steward uffiċjali ta' Velocity Esports Racing fejn serħu raskom jagħmel xogħol impeccabbli u garanzija li jieħu deċiżjonijiet aħjar milli kienu jieħdu ċertu stewards tal-FIA is-sena l-oħra. Issa frattant Carlos Sainz jagħmel fuksja minuta 35.297. Ħin tajjeb ħafna fil-verità. Ma naħseb Verstappen ma rajniex l-aħjar ħin tiegħu minħabba dik il-ħass forsi għax rajt replay li semmejt inti Wayne. Koruża kienet min kien? Ma stajtx naqbad eżatt ngħidlek il-verità. Forsi nippruvaw naraw nsibu xi live commentary nsib xi live commentary bil-miktub biex nkun nista' ukoll nindikalkom u xi ħaġa li qed noħdu pjaċir nara wkoll hija illi apparti l-azzjoni tal-karozzi qed nara ħafna l-entużjażmu tal-partitari li qegħdin fit-trakka biex jappoġġjaw l-sewwieq favorit tagħhom u sakemm ukoll qed nara nsib x'ħiel tal-kummentarju dak 18 il-post mu qed joġobni assolutament xejn. 19 ta' Ricciardo. Addirittura xi ħaġa inaċċettabbli vera. Ħinijiet jidhru vera viċin biex ngħidu kollox, però Ekku. meta tqis pereżempju ejja nieħdu l-Pierre Gasly fil-11 il-post minuta 37.012 waqt li safrattant tħassret il-ħin ta' Guan Yu Zhou, allura spiċċa fl-aħħar post issa. Eżatt, fil-fatt hemm punt 4 sekonda bejn Gasly li qiegħed il-11 u Magnussen li qiegħed l-20. Appuntu, issa 19 minħabba il-ħin ta' Guan Yu Zhou tħassar imma xorta. Huma ħinijiet kif taqbad tajt, huma ħinijiet importanti. Di naħseb tkun talking point, track limits f'din it-trakka u ħinijiet jitħassru. Iva. Ġifieri kieku noqgħod attent fuqha. L-iżvantaġġ tar-Rama Ferjas daw li
Ifimni għandhom it-tajjeb tagħhom imma jien personalment nippreferi l-gravel traps li ma l-ewwel żball barra bla kliem u bla slim. Mela meta tfadal biss 5 minuti u nofs bej wieħed u ieħor għal il-prova ta' kwalifikazzjoni għandna l-tnejn tal-Ferrari l-ewwel u t-tieni, Carlos Sainz, Charles Leclerc, Verstappen, Hamilton, Perez, Russell u Alonso fl-ewwel 7 postijiet fil-waqt illi fil-drop zone għandna lil Yuki Tsunoda, Alexander Albon, Daniel Ricciardo, Kevin Magnussen u Guan Yu Zhu. Infakukom li din hija l-ewwel live reaction broadcast tal-prova ta' kwalifikazzjoni għal Grand Prix tal-Amerika, skużawni. Hija l-ewwel darba li qegħdin nagħmlu xi ħaġa hekk bħala l-kamra sportiva, naf li kien hemm ukoll talabna illi nibdew nagħmlu xi live waqt il-lobby tiegħu hekk ovvjament mhux se jkun dejjem possibbli x'anki aħna ukoll nkunu rridu ngawdu il-logħba, imma ifhimni llum approfittajna mill-fatt illi kien hemm ukoll diversi logħbiet fosthom Fiorentina Inter illi tlabu fit-tard biex nkunu nistgħu nikkombinaw kollox f'daqqa. Fadal 4 minuti. Wayne, inti għandek il-żu, jiena għad għandi l-Ricciardo Mdendel. Naraw naqa minn minna ser nexxielu. Ekku, jiena. Jiġbor salva ġildu. Għalkemm ġu għandu l-5 place grid penalty xorta waħda nixtiequ jgħaddi, però Daniel Ricciardo jinsab. Għadu laqqas biss ħareġ u frankament ma nafx joħroġ. Fil-fatt ħareġ issa, fil-fatt ħareġ issa mill-pit. Mill-garax? Alright. Eżattament, partiju ħarġu diversi karozzi fosthom għandna dik l-Aston Martin, hemmhekk għandna dik il-ħass. Iva sareġ. Jiġifieri irridu naraw naqra x'ser jiġri hemmhekk, infakkur ukoll min irid jikkummenta ukoll jista' jagħmel dan billi ħalli l-kummenti tiegħu fis-sezzjoni li għandna miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Nicolas Latifi wkoll tajjeb ngħidu jinsab fi 15-il post. Issa ma nafx kemm ħajjoħroġ, jiġifieri ħin tiegħu jaf narawh jaqa', però. Ifhem fadal ftit ieħor. Le, Latifi ħareġ issa. Jinsab bir-rispett lejn il-Kanadis li naqlalu ħafna biex ikunu nesma' kulħadd jinsab pożizzjoni diċenti. Hemmhekk rajna dik l-alfa mlet unsafe exit, Wayne. Ma notajċ. Ġara. Ma kienx unsafe right jiena. Ma kważi laqtu laqata dik il-Mercedes hemm min iċċerta kienx Hamilton jew Russell. Tmur għand l-uffiċċju tal-stewards. Sa dan it-tant rrid ngħidilkom kull karozza qiegħda fit-trakka minn barra ż-żewġ sewwieqa tal-Ferrari u ż-żewġ sewwieqa tar-Red Bull, ta'? Iva, li dawka prattikament moħħhom mistrieħ tista' tgħid. Eżattament moħħhom mistrieħ tista' tgħid. Mela, konna qed nitkellmu fuq Latifi, sewwi illi ma nafx minn ma qallalux fuq rasu. Andrew, taħseb illi jirnexxielu jisalva? Jaf. Ibsa, fl-aħħar mill-aħħar naħseb li biżgiċ ma jgħaddix. Eżatt, jien nispera li ma jgħaddix. Għanna raw Ricciardo tejjeb il-tiegħu fl-ewwel settur. Jekk jgħaddi del-Ricciardo l-ġu jkollna l-problemi Antonello. Għala? Jekk jgħaddina Latifi. Iva, Mhux problemi kbar diġà ġarek Suzuka mhux darbtej fuq xulxin ta'. Ġa nafu x'ġara fit-tillaqa ta' qabel. Kelli. Sa dan it-tant Ricciardo ħafna mis-sewwieqa għamlu fl-ewwel settur aħjar minnu minn barra Schumacher, Vettel, Magnussen u Magnussen jiġifieri ma nafx kemm ħajgħaddi. Ejja, Vettel sa frattant jagħmel ħin ta' minuta 36. Il-bot minn ħin li jrid biex jgħaddi.
Eżatt, ħalli naraw naqra se jiġri. Il-Kitsunoda jitlab disa post għawek, Iva, salva. ħin tajjeb ħafna min-naħa tal-Ġappuniż. Għawek naraw fuq tragward dan Riccardo da tħaj speċjal lab tiegħu Probabbli qegħdin ftit. se jdur l-aħħar kantuniera. Schumacher mid-dera għamel żball u laqqas se jagħmel din id-dawra u Dan fil-fatt Schumacher Riccardo inqala. il-13 il-post, ma nafx kemm se jkun safe, iżda Ocon jispiċċa waraħ hawnhekk. Jidher li Riccardo jaffi salva biftit Riccardo. Eżattament, sadan, tant intom naħseb qegħdin naqriżget il-qoddim minni, qegħdin naraw ukoll illi fil-fatt Norris għadda. diħel issa fil-live li għandi jiena. Ovvjament irridu naraw naqas se jiġri għaliex hemm Lando wkoll li qiegħed imdendel. Ħalli naraw nhar. Lando Norris salf. Għadda. U ġu jaqla l-Riccardo. Iva. U iż-żewġ sewqa tal-ħas barra u Ocon u Latifi barra ukoll. Ejja. Waqt li Albon salva. Naqa konsolenza li Latifi jibqa barra forsi. Ta' Peter, Porsche żarbu ħatibqa' fil-kaxxa. Għallumenu, ħansejħu konsolazzjoni, għallumenu barra wieħed minn tiegħi, barra wieħed minn tal-Alpin. Illa li ġġie eliminat ukoll. Switu qarsa l-aħħar lap ta' Schumacher fejn żbalja għax spiċċa qudiemu Magnussen u Magnussen fil-fatt u sorry Schumacher u ħana Schumacher issa Nasib il-lok u kellu mhux lok 360 kellu. Le, spin. Infatti qasam l-aħħar dawra u Magnussen spiċċa qudiemu fil-fatt. Naħseb dan l-izbal jitfak ta' pressjoni fuq Jekk ma Ġermaniż. kienieċ deċiża diġà, jekk id-destin tiegħu ġa mhux deċiż, ma tantx eżattament li nnifsu biha dik. Ma nafx hekk xi supporter tal-Ferrari li qiegħed jara din il-live, hemmhekk hawn xi tifoża li jgħidilna naqra tiegħu fuq Schumacher fil-free evolli, aħna ma niklux nies. Ħanajdek. Min Q1 li nistanejt, forsi ma tkellimniex fuq u Alexander Albon li reġa n-nexxu li għaddi Q2 bil-Williams li hija karozza pjuttost batuta. Punt. Rajna li Gasly u Tsunoda tnejn li huma jagħmlu fin Iva. wkoll. Iż-żewġ Alfa Romeo għaddew. Iż-żewġ Alfa Romeos mhux ħażin laqas min naħa tagħhom u kont pjuttost sorpriż Verstappen u kont b'18 post biss. Ekku waqt li Magnussen m'għaddix .017 ta' sekonda. Ġifieri ara kemm kienet viċin. Kien jitbiċin ħafna fuq trakka twila. Eżattament. Wayne, żow, l-10 post. Mhux ħażin. Le, mhux ħażin. Fil-pace hemmhekk jidher fl-affarijiet dal-weekend, jiġifieri min jaf forsi il-ħadd ikollna l-istess performance u naqru xi punti, però ma ninsewx li ġu ħajibda 5 postijiet lura. Le, Verament equality. ma fimni, kif qed tgħid inti jidher illi hemm ukoll il-pass qed nara dawn is-supporters qed nara vera xi ħaġa anomala flok tal-Ferrari u Beretta tal-McLaren. Isek qed tgħid flok bniedem li bes il-flok tal-Barcellona l-Beretta tal-Real Madrid dal-inqas fajnejja. Ma insomma, mela, Carlos Sainz u Charles Leclerc l-ewwel u t-tieni, Verstappen, Hamilton, Perez, Russell, Alonso, Norris, almenu, Gasly użu l-ewwel 10 postijiet fit-tmiem il-Q1. Sadan tant ukoll intukom naqra xi ftit aħbarijiet oħra li rigwardaw il-programmi tagħna. Nhar it-tnejn ikollna il-programm Zone fejn din id-darba jidħlu Jude Kawki, Mark Schembri u mbagħad nerġa' nidħol jiena bil-post race tal-Grand Prix tal-Messiku. Nhar il-ħamis il-programm bottaw risposta din id-darba ser ikun ħanam il-Q&A session miegħi naf li daw il-Q&A sessions huma segwiti ħafna u ddeċidejna li l-programm ta' nhar il-ħamis li ġej ser nagħmluh fejn tkun tistgħu tistaqsu d-domandi li u jien nkun nista' nitkellem fuq diversi temi wkoll
li rigwardaw l-sports illi insegwu aħna. Mela, it-top 10 shootout waslet ukoll biex tibda. Issa għandna kwarta jidirli u jirdu jinqalaw 5. Kwarta eżatt għandna Antonello f'din it-tieni ġlida parti. ġlida fuq Q3 bejnietna Antonello. Iżiva naħseb tkun Ma nafx Peter Borch għandu xi der oħra xi jagħmel għal dina is-sessjoni għal din it-tieni parti tal-proof ta' kwalifikazzjoni sa dan it-tant ukoll qed naraw li għandna cheerleaders ukoll xi ħaġa abbinata ħafna ma' l-Amerika fejn hemmhekk għandhom ħafna shows fl-Amerika u Għadna rridu naraw Jina li xejn għandu Las gimmicks. Vegas. Las Vegas iktar looking forward għal ħmerijiet li ħajamlu mill-li u it-telli naħseb għandi fissa. anzi ħanajdlek Austin ma tantx naraw dal-kummit li ħdej li rajna f'Miami Le għalek u Las Vegas terġa' iktar. iktar. Anzi. Miami rajna l-famuża fake marina. Jiena fuq Las Vegas kont se ngħid xi ħaġa aħna tliet għandna l-vantaġġ u bħalna ħafna oħrajn illi ħanaraw u nistgħu nesperjenzaw it-trakka ta' Las Vegas qabel it-tellija per se għaliex żgur mhux forsi illi l-logħba Tkun laħqet ħarġet sa dak iż-żmien. ħarġet u żgur mhux forsi se jkollna ċans nduru Las Vegas, it-trakka ta' Las Vegas sew u Għax terġa' it-telliqa ta' Las Vegas se tkun f'Novembru tal-2023. Allura, il-logħba dejjem toħroġ għal Ġunju Lulju, jiġifieri ekku, diġà għandna raġuni why to look forward għall-logħba l-ġdida meta min ikollu ċans meta ovvjament wieħed ikollu ċans jilagħba mhux jiena prattikament il-PlayStation qedem issa qabel il-festival miliet ma nixelix bl-ammont ta' xogħol u kontenut li nkun irrid noħroġ u nipprepara imma ir-riżultati qegħdin narawhom u ovvjament grazzi lilkom illi issegwu il-kamra sportiva u l-kontenut kollu li qegħdin noħorġu issa anki b'dawn il-YouTubers il-ġodda illi qegħdin ukoll jgħidu tagħhom wara kull logħba. Tista' tgħid ta' timijiet prinċipali illi hemm fl-Italja kif ukoll fl-Ingilterra u għalissa ma ħanista ngħidilkom xejn imma qegħdin naħdmu fuq xi ħaġa naqri kbar għal Novembru jalla naslu fejn qed nippjanaw li naslu il għaliex żgur se tkun sorpriża sabiħa għal segwaċi kollha ta' din il-paġna. Mela, it-tieni sessjoni ta' kwalifiki se tibda. Nispera li Lando Norris għall-inqasijina jagħmilha mal-ewwel 10 u wejn għatfadallu ġiex karozzi u naħseb l-iktar wieħed li hu moħħu mistrieħ minn dina il-Q2 huwa Andrew għaliex minix qed Debi kolli xi ftit ansjetà taf Q2 mhux se nikdeb, dis-sena mhux se nikdeb ġieli kolli naqra ansjetà ma nippretendi li għandhom jgħaddu għat-tielet parti tal-qualifying il-Mercedes. Eżatt. Sa frattant rajna li żewġ sewwieqa tal-Alfa Tauri u Albon ħerġi fuq it-trakka. Eżattament, sakemm ma nispiċċawx nagħmlu xi commentator skerz. U hekk Peter Borch jitfallna d-der li jmiss u d-darba qed jipprova jolqot lilek Andrew Russell sejn għalilna. Bot toħra di. Bot toħra eżattament. Ejja ngħidu nispera li ma jkollux raġun. Tajjeb ħafna. Sissa għafim li sissa l-ewwel waħda qataħħa ħanajdu hekk. Issa naraw naqra din id-darba jaqtaħiex jew l-edin ta' George Russell meta ukoll qegħdin naraw is-sewwieqa li ħarġu. Skużawni, mhux lep. Inta li għadha ma bdiċ. Però tant rrid ikkummentat li ma' Velocity Sports Racing illi Toħroġ awtomatikament. eżatt nixtieq insellem il-komunità
immexxija mit-tim ta' Mario Bellezzi li ovvjament sakemm nastastaw ruħna l-provi ta' kwalifikazzjoni dik hija storja kompletament differenti. Fil-fatt anke Sebastian Vettel qiegħed barra wkoll. Għawek naraw li Albon se jibda il-lab tiegħu, forsi nistgħu narawha naqra Albon diġà sorpriża jien li qed nara Q2 jiġifieri jispiċċa fejn jispiċċa hekk diġà għandu moħħu mistrieħ li jagħmel performance tajba għax il-Williams ara vera li dan l-aħħar qed narawha naqa' Q2 kien hemm xi titjib fil-karozza, però se tkun diffiċli immens biex jgħaddi għal Q3 naħseb s'issa Albon għadu ma rnexxilux jgħaddi Q3. Forsi għadda darba Zandvoort li għadda darba. Jiddir li dis-sena Zandvoort. Jekk minix Belgium għandikun, anzi. Belgium? Għandikun Belgium? Belgium kien skorja l-punt, żgur. Ħalli niċċekkja, però ejja fil-Belġu fil-fatt Albon kien spiċċa. U għadda darba Latifi fix-xita Silverstone, dik ma Iva. ninsija qatt laqas. Eżatt, Dik żgur ma ninsewha qatt moment. moment storiku illi l-iktar sewwi skars li għandna fil-grid bħalissa għadda Peter Boġed minn issa li kol iż-żarbuna din id-darba x'marriċ nikser ħalqi. Voldieri, Peter forsi tista' tgħidilna ma' minn iż-żomm ukoll. Nieħdu pjaċir anke biex naraw naqra x'fem bejżanna qed tinteraġixxi magħna. Però Albon jispiċċa l-lab tiegħu minuta 37.124. U jidher li Tsunoda għan naraw jekk hux jaqbdu Le, mhux se jaqbżu. u fil-fatt ekku ħin tajjeb ħafna min-naħa ta' Alex Albon li jaqbess is-sewwieq ta' l-Alfa Tauri. Ikompli impressjona il-Tajlandis. U hekk Peter Boyd jgħidilna li żomma l-McLaren qatawlu 20 sena minn ħajtu. Ifimni, m'għandix tort jgħidlek. Sa frattant naraw żball ta' Gasly fl-ewwel dawra. Lock-up l-ewwel dawra. Pjuttost kera. Diffiċli, kont pjuttost sorpriż kif irnexxielu jillokja bil-kantunierax. Qed jagħmlu ħafna. Għax tista' tibbrekja pjuttost tard peress li qiegħda ftela. Ġeneralment naraw il-lock-ups isiru aktar downhill braking zone, jiġifieri naqa' stramba jkolli nammetti. U ħajkolli nkun onest, qed nara f'dit trakka ħafna sewwieqa jippruvaw isibu l-limiti batew, sliding ħafna, rajt ħafna problemi u sfidi. Żball jekk jistgħu jawguraw għat-tellaqa tagħna li jifhimni. Efem żbalji mhux żbalji li jaħbtu imma li tiżloq naqra l-karozza, pereżempju, bdejt nara ħafna li pereżempju they run a bit deep in some corners kienet evidenti. Nsellem ukoll il-Mark Xkembri li bħalissa qiegħed jarana Mark li se jkun magħkom nhar it-tnejn fit-8 għal reazzjoni tiegħu tal-logħba Juventus Empoli huma dika għal nhar it-tnejn. Fuxi għal Valtteri Bottas minuta 36.748 u Juan Yuzu minuta 36.970. It-tnej tal-Alfa Wayne qegħdin viċin ħafna u naraw naqgħu wkoll qabel ma ntik il-linja Verstappen Fuxi 25.780 u qed nistennew ukoll biex naraw il-ħinijiet ta' Lando Norris u Charles Leclerc li jagħmel 25.751, Fuxi għal George Russell fit-tieni settur 38.64. Warajna Antonello. 0 Ajdli? Warajna Edin, McLaren. Batuta l-affarijiet.
Ma nitkellmux minn qabel għax ma tantx nixtieq nisħet, però ferħan ħafna bil-performance li qed nara s'issa mill-Alfa. Le, Illi ma nara l-karozza b'saħħitha hekk mill-bidu tal-istaġun ikolli nammetti. għandek għal xiex tkun, nux. Vera, marru lura ħafna l-Alfa Romeo, jkollna Le, ngħidu. ovvjament, u bid-development ta' Waqgħu lura. titqis li l-Alfa huwa tim żgħir u m'għandux ir-riżorsi li għandhom l-Alpine u l-McLaren, però xorta waħda nistenna li jkun hemm xorta waħda nistenna li it-tim ma jaqax daqshekk U lura. kellhom ħafna unreliability l-Alfa Romeo. Għandi reliability u fil-bidu tal-istaġun, ovvjament, kellna karozza ħafifa u issa it-timijiet kollha Laħqu tipo. eżatt irnexxielhom jilħquna, jiġifieri hemm diversi fatturi, però Sa dan it-tant tan vantaġġ minimu ta' 0.05 ta' sekundi bejn Charles Leclerc li għamil ħin ta' minuta 35.246 u Max Verstappen minuta 35.294. Close ħafna, ekku viċinu l-performances tal-karozzi fil-provi bejn Ferrari u Red Bull ikunu dejjem viċin. Anzi, saħansitra nazzardu ngħid li l-Ferrari tkun aħjar fil-nar ta' Sibt. Però Kisbu iktar pole positions fil-fatt is-sena. ekku, però nar ta' Leclerc ħadd għandu kun Red disa Bull. kiseb. Ekku, però nar ta' ħadd naraw Red Bull li it-tajers irnexxielhom iżommhom f'kundizzjoni tajba minn sal-ħin ħafna twal mill-Ferrari. bla ma ninsew it-taffiċ li qed ikollhom fil-Muretto Box. Fil-fatt naħseb illi Anzi, daw l-aħħar żewġ slettit li la, ma Però tantx kellhom Antonello, vera li għandu l-iżbalji fejn jitlu strateġiji u anke s-sewwieqa, però attwalment il-karozza tar Red Bull hija ħafna iktar b'saħħitha nar taħħa. Bħalissa t-spikka It-titlu xorta waħda kienu wara Red Bull u għal Verstappen alla volja. Rajna Forsi dawk ma kienx il-paprati daqshekk kmieni, in-naħa ta' però. Ferrari. dik veru, rajna per esempio t-tire degradation tal-Ferrari tidher ċara wara 4-5 dawriet jibdew jaqgħu it-tires tal-Ferrari, degradation tibda vera tiggrava. U jibdew Speċjalment wara jaqgħu lura. technical directive jien rajta ta' Iva, lura Iva, minn mek dakinhar. dit tispikka ħafna dik il-problema tat tire degradation. eżattament u fil-fatt hawnhekk qegħdin naraw ukoll diversi VIPs li qegħdin ukoll jassistu l-dettalji rajna l-Brad Pitt issa qed iġibu l-Pharrell Williams fil-garax tal-Ferrari 5 minuti għal tmiem il-provi ta' kwalifikazzjoni it-tieni round u hawnhekk qegħdin naraw li l-azzjoni qiegħda ukoll tkun frenetika fid-diversi garaxxijiet. Naraw li Gasly u Vettel għadhom għamlu xħin, jiġifieri ħajkunu taħt pressjoni biex jagħmlu l-ħin tagħhom. Vettel jidir li jagħmel ħin iżda tħassret minħabba track limits. Ejja. Ekku. Ekku. U kurjuż ukoll jekk mhux naħseb nimmaġina li Waqt li Gasly naħseb ħarbat it-tires minħabba dik il-loka. ekku nimmaġina li minn tal-inqas ukoll minn Perez lura kollha ħajjoħorġu. U fil-fatt rajna Charles Leclerc joħroġ mill-karozza u hekk jikkonferma l-fatt tiegħi li mhux tgħisu aktar f'dan il-provi. Eżatt, naħseb illi huwa sodisfatt għall-inqas minn dak li jagħmel Peter Borg, Ricciardo Midera kellu tigra fuq il-helmet tiegħu naħseb qiegħed jgħidilna li t-test tiegħu se jittiklu kollha wara xi 5 laps. Le li ma jafx isuq ma naqbilx miegħek Peter għaliex wara kollox Ricciardo ġab l-aħħar rebħa tat-tim tal-McLaren ma nafx ġara jien bis-sentej jibqa' misteru ta' Fatima ma fhem. Le stramba kif Ricardo bota daqshekk dal-istaġun. Insomma daw sentejn nistgħu ngħidu. Infatti qed ukoll dis-sena jkun barra sa fit-23 imma d-domanda hija
Jekk hu ser nexxielu. Le, ma ngħidx li jsib post l-2024. Anki minħabba l-fatt li hemm ħafna kontratti illi qegħdin Hemm ħafna kuntratti u ħajkun hawn sewwieqa li huma żgħar fl-età jidhru aktar jien kieku team principal li preferi nagħżel sewwieq li għadu żgħir potenzjal milli xi ħadd li forsi jagħtik 4 snin oħra fl-isport massimu. U l-motivazzjoni tiegħu hija Eżatt. questionable. Intom għandkom problema, wejn? Għaliex għandkom il-Teo Porsche qed iħabbat il-bib. Però Teo Porsche ma mhix biżejjed biex impressjona dal-istaġun. Vera għandu talent, però fil-Formula 2 rajnieh jagħmel xi żbalji hekk għadni m'iniex konvint minnu. Ma kienx konsistenti daqskemm kien Drugovic żgur, ħanejdu hekk. Stennejt iktar naħseb minn Purċer dis-sena żgur. Però minn tal-inqas għandna rġul huwa żagħżugħ mhuwiex żagħżugħ imma huwa sewwieq li għadu żgħir fl-età u impressjonani matul dal-istaġun. Imma insomma naraw Ekku, impressjona ħafna. Issa qed naraw l-aħħar ħinijiet. Ekku, għalissa d-direzzjoni qed tagħtina lil Gasly. Ekku, Gasly 26.083, Vettel 26.222, Stroll 25.924 u Albon hawnhekk jagħmel ħin ta' minuta 36.368. Li kieku hekk jgħaddi għat-tielet parti iżda ovvjament hemm Eżatt. Iva, kemm Sebastian Vettel li għaddej bil-ħin tiegħu jgħid ukoll fl-ewwel intermedju. Però Gasly kieku mill-ewwel żewġ setturi għamel ħin qar minn Albon. Gasly rajna jiżbalja fil-fatt wara Vettel jidher li mhuwiex on target biex jeleb il-ħin ta' Albon s'issa. Fimni, l-importanti li ma jelebx l-importanti li nisma tistax tgħix diġà qiegħed barra. Ustra u Tsunoda u Gasly l-ebda wieħed minnhom ma jeleb il-ħin ta' Albon. Il-ħin ta' Albon jibqa' jimpressjona hekk. Laqqas Vettel ma jeleb il-ħin ta' Albon. Jiena qed nipprova nara għaxin jagħmel l-anna sa dan it-tant li s'issa għamel ħin aħjar fl-ewwel settur 25.939 u li wasal ukoll biex jaqgħad imur għat-tieni settur. Norris jeleb il-ħin ta' Albon. Tajjeb, ejja. Anke Stroll. Jiġifieri fadal iż-żewġ sewwieqa tal-Alfa Romeo. Eżattament, mela wejn bejnietna ħadkun. Norris qed jilagħba hawn. Ejja. Wissikom jekk ġu jibqa' fit-tragward li Bottas jgħaddi. Iva. Disa post id naraw il-ġu li forsi jelimina lil Lando Norris hawnhekk. U jirnexxielu. Norris barra. Tinżil li jasel di Antonello. U Albon baqa fit-12 il-post biċ-ċajt iċ-ċajt. Ħin impressjonanti ħafna minn Alexander Albon. Ekku. U jiena sorpris immens li ż-żewġ sewwieqa tagħna jgħaddu Q3 hawnhekk. U żewġ sewwieqa tal-Mercedes għaddew, jiġifieri għalmenu kont ġustifikat li. Aħna tnejn fadal Andrew. Iva. Dan ifisser nista' nħalli l-mikrofonu f'idejk u ndabbar rasi. Jaqas kieku rrid ma nistax ovvjament. Mela, jiġifieri jinqalgħu jiġifieri minn din is-sessjoni jinqalgħu Lando Norris, Alexander Albon, Sebastian Vettel, Pierre Gasly u Yuki Tsunoda. Issa naraw l-aħħar parti. Stroll ukoll jagħmel ħin tajjeb li. Attenzjoni! Il-ħin ta' ġu jitħassar. Track limits u Lando Norris jgħaddi għal Q3. Ciao Wayne. Fortunat. Għatandu karozza oħra. Għadfadalli karozza. Le, fil-li kienet qed tinżillu wasel fil-istess spiċċa tinżillu Valedo l-affari. Tkellimt Għalek kelma
Zejdar minn kelma nieqsamna. Eżatt, il-famuża commentator skers din id-darba daret fuq kan ngħidu hekk. Ekku, l darba nikkommenta fuq xi ħaġa live. Nisħet wieħed mis-sewwieqa favoriti tiegħi, però Fimni mitza tkun l-ewwel wieħed li ħatam il-commentator skers, mitza tkun l-aħħar wieħed. Jiġifieri mhux se nsemmi xejn. Qed nara l-Zac Brown bħalissa il-mexxej tat-tim tal-McLaren u apparentement iżjed kmien illum kellu xi battibek jaħraq ma' Christian Horner fil-konferenza stampa tat-tim Principles fejn Horner akkuża lil Brown, anzi Brown akkuża l-Horner of deliberate cheating u il-Horner ma niżlitlu xejn. Interessanti naraw naqra x'ser jiġri sa fl-attant Pierre Gasly qed jilmenta bil-problemi f'kantuniera wieħed u kantuniera 11 jidher li huma il-kantunier il-veloċi wejn illi wkoll huwa qed mis-sewwieqa titolari tal-Formula Malta Series jista' jikkonferma. U lim kantunieri Antonello wieħed u 11. Lim? Wieħed u 11. Wieħed u 11 heavy braking zone, żewġ ekku. Voldiri nistgħu ngħidu li għandu forsi problemi ta' understeer. Naħseb illi Jew forsi problemi mill-brekijiet għax rajni u anke f'Suzuka żewġ sewwieqa tal-Alfa Tauri. Infatti anke Ricciardo kollu xi problemi fil-brejkijiet. Ejja, dak ilu minn mindu ta' Red Bull bil-problemi bil-brekijiet, ma xekku xejn karozza jew sinċerament, però. L-istil tiegħu. Eżatt, mela ħalli nagħtu naqra reżume lil min qed isegwina. Charles Leclerc l-ewwel, Max Verstappen it-tieni, Carlos Sainz it-tielet, George Russell, Sir Lewis Hamilton, Sergio Perez, Fernando Alonso, Lance Stroll, Valtteri Bottas u Lando Norris mal-ewwel 10. Fil-waqt li għandna Alexander Albon l-għamel ħin tajjeb bil-11 il-post illum. Sebastian Vettel, Pierre Gasly. Perez se tlaħdax il-post għal ħabbar ġujiwa. Guan Yuzu u Yuki Tsunoda huma l-sewwieqa illi issa ġew eliminati. L-aħħar kwarta minuta ta' xandir minn naħa tagħna, nfakrukom li din hija l-ewwel live commentary li qegħdin nagħmlu fuq avveniment sportiv fuq il-kamra sportiva. Illum qegħdin nagħmlu provi ta' kwalifikazzjoni għal Grand Prix tal-Amerika, ma jista' jkun li jiena diġà qed tgħaddilli minn rasi li nagħmlu oħra dalwaqt xi ħaġa forsi fħina iżjed diċenti għan-nies mhux fis-satra tal-lejl ħalli forsi ikollna naqra views ukoll iżjed milli għandna bħalissa u ukoll nolqtu anki il-min qiegħed isegwi magħna dina dawn il-xandiriet. Sa fl-attant hawnhekk qed naraw il-bitlejn il-Muretto Box tal-Ferrari fil-fatt li kont se ngħid l-ewwel wejn. Huwa li naħseb Ferrari u McLaren din is-sena għandhom il-ġlieda ta' min jaffeċ l-iktar fil-bitlejn. Umbat fej jitlu affarijiet barra mit-trakka nifisa l-Alpin jikkompetu wkoll, però fuq it-trakka. Le tal-Alpin dis-sena kienet gravi, dawn xilhom jitilfu żewġ sewwieqa. Anzi ġabu sewwieq tajjeb fi San Pierre Gasly. Fil-fatt kont se ngħid biex issamlu l-ekip nazzjonal u ħadd ma jaf daw it-tnejn kemm ma tantx jiġibu. Fil-fatt nafu li naħseb kważi kulħadd jaf li jokonu Gasly ma tantx għandhom relazzjoni daqshekk tajba bejniethom, però għadna rridu naraw l-istaġun li ġej verament se jiġri. Biex ikun onest, bħala teammate tokkom ma tantx joġobni, wa sewwieq tajjeb ta' tifhimni x'ħażin imma rajna ħafna drabi dal-istaġun jiddefendi vera aggressiv fuq Alonso
ma jċedilux fejn kollu bżonn iċedi li Fem. jaff kontra Gasly jaff tibni relazzjoni ħażina bejnietom, però għadna rridu naraw. Le mhux hekk ifhimni fejn jidħol aggressive defending Vondiri kapaċi wkoll imur għal lot tal-perikolusi qed niftakar bħalissa episodju f'dawk l-ewwel mini championships li konna norganizzaw fuq mal-ħbib tagħna ta' Velocity meta lili kienu jakkużawni ħafna ta' aggressive defending qed nara l-wejn jidħol. Kont iddur f'daqqat tajja. Imma insomma sa frattant beda t-tielet parti tal-qualifying. Ek naru l-Mercedes ħirġa wkoll biex nalaq naqra dan il-ħsieb fil-fatt qed jiġini jisem frasi ta' bniedem illi kien jilmentali ħafna f'dak iż-żmien konna rivali kbar fuq it-trakka illum għall-grazzja tal-la mhux tal-li qed jaqtani tal-li sa fl-aħħar ukoll irnexxielu jikseb podju fit-tieni fit-aħħar tal-laqgħa tat-tieni kampjonat qed nirreferi l-ħabib tagħna Christian Tar ma nafx hekk qed isegwina ma minn hawn nixtieq insellimlu Chris. Proset li fl-aħħar ħadd podju wara 150-160 tal-liqa. Jiġifieri, mela, ċajta żgħira wkoll ma' wieħed mill-ħbib tagħna. Insomma, sa frattant biex intikom aġġornament dwar it-tires, kemm Verstappen kif ukoll Perez ħarġu fuq set, Verstappen ħareġ fuq set ta' old soft tires. Interessanti. Għalissa. Interessanti. Suppost ikollu żewġ tires ġodda nimmaġina. Min għalija wieħed ikollhom garantit. L-ewwel garantiti ma naraw is-soltu dejjem naraw l-ewwel 300 iżommu żewġ set ġodda, jiġifieri naqqas tramba. Forsi għattelli jixtieq iżomm soft tires per Ekku. Infatti qegħdin jippruvaw jerfa' eżatt u qed jerfgħu forsi set tal-aħħar. Di high degradation circuit jidher xar u nasab għadha ħanaraw iktar minn pit stop waħda. Hija pjuttost konsern sinkom hekk aħna x'ħanaraw xi safety car għada. Ma tantx trakka fejn rajna safety cars di ngħidu Vera l-verità. xaw ħafna runoff, mhux waħda bħal Singapore fejn. Jew Suzuka għandna ħabta naraw safety cars. Ejja, dik vera, ħanejdu hekk. Ma insomma jidher li George Russell żbalja għax fl-ewwel settur qabatu slowja. Ekku, u infatti issa qegħdin naraw ukoll is-sewwieqa li qed jibdew jagħmlu l-leb tagħhom kulħadd jinsab barra l-10 sewwieqa li għad fadal illi għandna it-tnejn tal-Mercedes. Cliff Stroll, Lance Stroll ma ħareġ. Eżattament, l-Aston Martin tal-Lance Stroll li semma Andrew, t-tnejn tal-Red Bull u t-tnejn tal-Ferrari, Alfa Romeo, Bottas, McLaren tal-Lando Norris, dak kollox naħseb. Issa naraw minn semmu l-aħjar bejnietna wejn u min jitlef u mbagħad iħallas pizza l-ħadd. Naħseb it-tim ta' Andrew żgur jispiċċa qabilna. Le bejnietna tnejn. Bejnietna tnejn dal-pika. Eżatt. Issa naraw se jiġri u fil-każ min jitlef iħallas pizza l-ħadd jħarux. Insomma, Fuxia sa dan it-tant ta' Valtteri Bottas minuta 36.747. Nasib interessanti ninnotaw li dis-sena l-ħinijiet hemm differenza konsiderevoli dejn il-pole position tas-sena l-oħra, Is-sena l-oħra Paul kien minuta 32.908. Jiġifieri. Infatti s'issa din is-sena ma nkissux rekord Le, u kienet mistennija, ma Max Verstappen hawnhekk jagħmel Fuxia minuta 35.044. Aħjar. Fuq tires antiki dan? Iva, imma Charles Leclerc jidher li għamel Fuxia fl-ewwel ġiex setturi. Sissa. Jidher li ħajaqbdu. Ovvjament niftakru li għandu tires ġodda u nerġgħu nfakru lin nies hemm barra li Charles Leclerc għandu grid penalty.
Aħjar, qed nara dak il-vjola tixel ħdejn Alonso ma tantx. Waqt li Hamilton jagħmel fuksja fit-tieni settur. Ej, għandu, forsi ma tafx kif nġibu U fl-ewwel settur kien kompetittiv ħafna. Jekk xatt mill-Mercedes jikseb Paul irridu nerġgħu nagħmlu għadi l-ġimgħa d-dieħla. Le, il-programma l-ġimgħa d-dieħla mhux se nkun disponibbli jiena, biss mhux se nkun disponibbli jien, biss ara ħanikxef il-karti. Il-ħsieb huwa li fil-sprint race tal-Brażil nerġgħu noħorġu live. Dik se tkun f'ħin naqra aċċettabbli. Għandi kun fit 8:30. Eżatt. Issa mbagħad naraw iżjed il-qudiem s-sitwazzjoni kif tkun. Fuksja Charles Leclerc minuta 34 punt. Hamilton isu allura fl-aħħar settur tilef kważi nof sekonda hemmhekk u fil-fatt spiċċa warajhom. Wara żewġ Ferraris imma Jaffames żball li swilu qares hemmhekk. jista' jkun ma tantx tajt każ Kellu ċans jitla l-ewwel naħseb dak il Sa fejn taħseb li jista' jasal Andrew? Onestament qed nippretendi t-tieni forsi l-iktar. It-tieni imma l-netto tal-penalitajiet jew Naħseb iva, naħseb meta tieħu into account il-penalitajiet jibda fit-tieni post. All right. U s'issa bejniet Antonello, s'issa Norris jinsab Qudiem Bottas. Xi ftit inqas minn ġixtent ta' sekonda. Tajjeb. Imma insomma jiena naħseb ħaġa idea tajba li nagħmlu għall-aħħar runs ta' tielet parti immorru ftit sikta u naraw l-azzjoni u mbagħad fil-każ ngħaddu kumment żgħir meta jibdew deħlin il-ħinijiet. Le, eżattament biex xorta waħda naħseb irridu nibqgħu għaddejjin Andrew. Issa ħalli ovvjament irridu naraw għal-azzjoni, irridu ovvjament nirrakkuntaw x'inhu jiġri lil min qiegħed isegwina. Peter Bosch qed jgħidilna illi Norris jidher aħjar minn Bottas, qed naraw li qed jarawna wkoll Adam Vella u Alan Owens li minn hawnhekk nixtieq insellmilhom ukoll. Adam naf li huwa parti tal-Ferrari. Issa ġejna l-moment kruċjali tal-provi ta' kwalifikazzjoni. Min taħsbu li ħajmel il-pole? Jiena ngħid li Ferrari tagħmilha. Max Verstappen qatt ma naqtaw il-barrajn. Laqqas jienu jiena ngħid li Verstappen fl-aħħar mill-aħħar. Zbilanċja ruħi. Sainz. Efhem, Ferrari u kieku jiġifieri. Eżatt. Jista' jkun li Leclerc jispiċċa l-aħjar imma naħseb li jibda l-ewwel għada Verstappen. Jien ħabur differenti minn kulħadd ħa ngħid Hamilton. Alright. Ħapprova mmur naqa' differenti. Andrew mhux se jgħidlek le kieku. Kieku ma nirrifjutax. Imma ħa naraw Verstappen diġà ħareġ għat-tieni run tiegħu. Eżatt. Forsi għamlulu naqra fuel mhux ħażin biex jagħmel żewġ runs fuq din it-tajer. Norris jew Bottas Andrew bħala bniedem super partes. Norris jew Bottas min ħajmel l-aħjar. Naħseb li Norris just about jeleb il-Bottas. Wara li qed Leclerc fuq Hamilton tgħid li hekk. Efhem, jekk titkun bold ngħidlek Bottas, imma naħseb li Norris għandu dik xi ħaġa speċjali fil-qualifying li jagħmel dik it-tikka differenza meta l-karozza forsi ma tieħx eżattament dak li jkun qed jippretendi. Eżatt, u ma semmejniex. Ġili naqlawlu naqra fuq rasu wkoll u Lance Stroll. Lance Stroll li qiegħed mal-ewwel 10 bħalissa qiegħed is-seba' qiegħed aħjar minn Alonso u minn. Però Stroll ħareġ mal-ewwel fuq tajers ġodda, ha? Le, ma Importanti ngħidu. il-puntu li dan kwit ma semmejniex xi xorta minn mal-ewwel 10 u qiegħed tajjeb. Le, jidher b'saħħtu, kien b'saħħtu dan il-weekend. Jiġifieri ejja ngħidu hekk. Xorta waħda nistenna li
it-tliet ta' wara nistana li jaqbżuh għax però xorta waħda li tidħol bl-ewwel 10 bl-Aston Martin hija Le, mhux hekk. prestazzjoni tajba immens. Kieku il-ħinijiet jibqgħu kif huma bħalissa, naħseb illi jibda s-sitta fit-tielet fil-lira Stroll. Ekku ħabba l-penalità ta' Perez. Eżatt, għax Leclerc xorta waħda jibqa' Le, Leclerc għandu 10 postijiet, eh? saħan Ekku, effettivament, tittella kważi kulħadd ġiex postijiet kieku hawnhekk minn barra Sainz u Hamilton. U Verstappen, dawk itellahom wieħed biss Diġà qed effettivament. naraw il-karozzi jiġġieldu fuq għal-track position hawnhekk. Eżatt, li hija importanti għall fini tal-kwalifiki, infatti wkoll il-grafika qed turina l-aħħar poles l-Verstappen is-sena l-oħra Bottas fit-19 u mbagħad 3 poles għal Sir Lewis Hamilton illi wkoll Wayne ippreveda li jista' jieħu l-pole. Naraw issa se jiġri bejn dawn il-sewwieqa hawnhekk. Kif din fl-aħħar lep tagħhom. Issa Bottas jinsab l-ewwel wieħed fuq it-trakka u jidher li Hamilton jidher li ħajkun l-aħħar wieħed li jaqsam il-linja. Xverija fi kollu ħarira vantaġġ Lewis Hamilton. Eżatt, Verstappen ikun Ta' qabel tal-aħħar, Eżatt, effettivament. Insomma, naraw li Charles Leclerc qata' l-linja u narawhom ftit jaqtaw il-linja Ekku, biex jagħmlu l-aħħar ħin. infatti issa u l-iktar mument ħanejdu hekk il-climax ta' din is-sija ta' provi ta' kwalifikazzjoni li kellna fejn fost l-oħrajn ukoll qegħdin naraw Charles Leclerc li qed jaqta' it-tragward għal fuq l-FTA issa naraw naqa' iċ-Charles se jagħmel ukoll il-ħinijiet hawnhekk lep finali Leclerc li Sissa Leclerc għandu l-vantaġġ fl-ewwel settur. Fuksja l-Sergio Perez 25.664, Fuksja wkoll għal Leclerc illi inaqqas għal 25.505 ku għedin naraw ukoll il-Ferrari illi għaddejja bil-ħinijiet tagħha. Ma tantx se jkollok xortik tajba wejn hawnhekk fuq Le. pole. Mela, fil-fat Bottas ġaqqa ta' tragward, ħin ta' minuta 36.319, iżda nifokon fuq il-postijiet ta' fuq Alonso wieħed 35.876, Norris wieħed 35.690 qabel Alonso u qabel Bottas wejn tafni pizza. Sergio Perez minuta 34.645. It-tieni naraw naqra Verstappen u fuq Leclerc ser jagħmlu. Verstappen fuq seftin settur 37.846, Charles Leclerc minuta 34.421. Carlos Sainz minuta 34.356 fil-pol momentanja. Naraw naqra Verstappen ser nixxilu jagħmel il-Max illi ukoll wasal biex idur lejn l-aħħar kantuniera u jagħmel ħin ta' minuta 34.448. Carlos Sainz iħu l-pole position. Carlos Sainz iħu l-pole position. U hekk jidher li kellek raġun Antonello kemm fuq Norris u kemm fuq Sainz. Eżattament naħseb. Jiena tajt Norris sew. U mbagħad. Eżatt naħseb aħjar labta. Ovvjament labta mal
Labta xkont irbaħ xi ħaġa tal-pol, imma insomma riżultat tajb għas-sewwieq Spanjol illi. Verstappen isu tilef ħin mhux ħażin fl-aħħar settur, anzi rajtu. Ekku. Għax kieku għamel kull marit 10 of a second iktar fl-aħħar settur u kien jikseb il-pole, ġifiri kien viċin ħafna. Fit-tieni settur igwadanja xebaħin fuq Leclerc u Sainz. L-ewwel settur kien kważi pareġġ magħhom imma l-aħħar settur spiċċa majna. Ekku, fil-fatt ukoll Nixtieq insemmi wkoll Lance Stroll il-ħin tiegħu żamm fis-7 post. Prestazzjoni Ekku. tajba mensu fil-fatt ħajibda mill-5. Stroll ta' ħibda mill-5 Norris ħajibda mis-6 u Alonso mis-7. Jiġifieri ħanejdu hekk. Jiena sodisfatta li rnexxielna npoġġu l-Alonso qabilna. Warajna, skużani. Reġa' Norris qed jagħmel kollox għat-tim tal-McLaren. Ekku. Issa però il-punti u dinja twissija nixtieq nagħmel lit-tifożi, il-punti jintrebħu għada. Mhux illum, dan x'tifilħu għalissa. Mela, Andrew Wayne, kumment finali minn għandkom. Tibdiet Andrew. Mela skużawni, Iva nibda jien dwar l-aħħar kummenti tal-qualifying. Ija. Sessjoni sabiħa ħafna. Isni forsi stennejt li Verstappen jieħu pole imma ma ħadix, biżgiex ħafna, jiġifieri naħseb għada għandu ċans enormi li jirbaħ it-telliqa, żgur ma naqtawx il-barra. Eventualment il-Mercedes ma stennejtomx ta' li jgżu l-pole, imma stennejtom forsi jkunu biss punt 3.4, spiċċaw kważi punt 6 ta' sekonda l-bot minn pole. Hamilton għaffeċ fl-ħar lap fil-fatt, u Russell laqqas elbu. Impressionanti il-performance ta' Stroll, kif isna komdejtu semmu. Norris u kol tajjeb ħafna l-McLaren u ikompli juri sewweq tajjeb ħafna, joħroġ l-aħjar mill-karozza kważi ġimgħa wara ġimgħa, ikolli ngħid. Spiċċa quddiem Alonso waqt li l-oħrajn naseb Albon highlight li kważi għadda t-tielet parti tal-qualifying. Waqt li mbagħad diżappunt Ricciardo xorta Schumacher ħarira ma tantx ellilu nnifsu jekk il-futur tiegħu kienet għadha mhix deċiża, imma bissin xorta nsostni li deċiża li ma jibqax fil-Formula 1 s-sena d-dieħla, imma żgur m'hemmx iċ-ċansijiet tiegħu. U s-sena d-dieħla u kon sorpriż, stennejt xi ħaġa aħjar minn għandu. Wayne. Minn naħa tiegħi rajna sezzjoni ta' provi interessanti ħafna, ma kellna l-ebda red flags, fortunatament, ma rajna l-ebda karozza tmur barra, jiġifieri minn daqshekk dik kienet tajba il-programm tagħna. Ovvjament ma kontx qed nistenna Ferrari 1-2, jidher li nhar ta' Sebt reġgħu qed jkomplu juru li nhar ta' Sebt iva għandhom l-aqwa karozza, però bħalma qed ftit qabel il-punti jintrebħu llum, għax qegħdin il-ħadd, però ovvjament jintrebħu fit-tellieqa. Mill-banda l-oħra nixtieq insemmi l-Stroll li kien ta' sorpriża kbira, ma kontx qed nistenneh jispiċċa fis-7 post. Ovvjament bħal Andrew naħseb li Ricciardo u Schumacher kienu diżappunti tal-ġurnata kif ukoll Ocon. U l-aħħar kumment dwar it-tim tiegħi jidher li fl-aħħar rġejna sibna naqa' pass, speċjalment Bottas li nixina nitlu Q3 u kieku ma neħħawx il-ħin ta' ġur kien ikollna ġiex karozzi Q3, però sfortunatament jidher li qasam tragward f'xi post matul it-trakka. Jidher li turn 12 kienet Wayne biex intik. Alright, turn 12, okay. Wara dritta, alright. Wara dritta mid-dera kienet, ħanajdlek hekk. Naqas tramba, Naseb ikun żbalja hit have overshot
Imma di Jista' jkun għadna probabbli naraw ma ir-replay. gwadanja xejn biha ta' imma id-disena ikunu stretti ħafna fuq track limits fil-qualifying jekk inti taqbeż il-linja bl-erba' roti kollha tiegħek. Logħba F1 mela. Iva, Għax tgħix kemm nibla penalitajiet fiha ma. iva, naf li inti għandek naqra track record minn daqshekk, imma insomma naħseb ngħid għax inti semmejtu kont diżappunt. U veru diżappunt għax isek ma tistennijiex minn għandu, isek Ricciardo vera diżappunt, imma isu kulħadd rassenjat. Vera. Schumacher id-dizappunta ma mux li tajt mbagħad bl-ikraħ li tajt dak konta tippretendi Paul. Għal-ħajp li bdaw jagħmlu fuq u Imma dika in ġenerali dika medda ta' sentej l-ewwel sena kellu teammate fjak ħafna f'Mazepin, asna ma nitkellmu dwaru naħseb iktar aħjar bħala prestazzjonijiet. U d-sena meta kellu Gale ħafna ħjar minn Mazepin ma tantx brilla kontriħu. eżattament jiena minn ħati ħanejdu hekk. Stennejt li l-pole position situant il-Ferrari u emmint f'Sainz illa li Leclerc kellu dik il-penalità Dik ovvja. mill-wirja tal-McLaren. Forsi ma stennejx li Sainz jikseb il-pole outright, jiġifieri Le, mingħajr stennejt il-penalitajiet. Lejn Xatli? għawtet stennejta minħabba l-fattur penalitajiet. Mingħajr il-penalitajiet ma stennejx li jispiċċa l-aħjar fil-qualifying, dik forsi ma stennejx. Bil-penalitajiet fair enough li tippretendi li Carlos Sainz jispiċċa pole position. Eżattament, mill-bqija kontent ħafna b'Norris illi rnexxilu iwadda pill-Alonso marajħ u b'xi mod tħallna fi Q3, mill-bqija naħseb intom it-tnej semmejtu ħafna mill-materjal illi tkellimna fuqu. Issa, qabel ma nagħlqu avviżaj dan il-programm minn hawn sija u nofs oħra ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube, volderi idħlu hemmhekk u segwuna wkoll hemmhekk fejn il-kontenut kollu noħorġu minn ħina l-ieħor. L-appuntament tagħna bħala kamra sportiva magħkom huwa nhar it-tnejn li ġej għal-ħabta ta' 8 fejn hemmhekk ukoll il-programm Mix Zone fejn hemmhekk se jkollna il-kummenti kif qedna ta' Mark Schembri għal Juventus Empoli, Jude Kawki, Chelsea, Manchester United u jien nagħti il-kummenti finali tiegħi fuq dak nkunu rajna matul it-telleqa tal-Messiku. Grazzi lil Andrew u l-Wayne, din il-maratona naħseb li nistgħu nwaqfuha hawnhekk. Il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.